Mal-mitħna tax-xarolla twaħħlu l-aħħar żewġ antenni wara xhur twal ta' ħidma biex wara li jsiru l-aħħar irtokki terġa' tieħu postha bħala attrazzjoni li tolqot l-għajn fir-raħal pittoresk taż-Żurrieq. F'Marzu tal-2022 din il-mitħna kienet sofriet ħsarat estensivi kawżata mal-tempata qawwija. B'konsegwenza tad-danni li ġarbet, l-antenni kollha tal-mitħna kellhom jinbidlu għal kollox. Proċess li ħa xhur twal hekk kif l-antenni tal-mitħna kellhom jerġgħu jinbnew mill-ġdid minn 3 tipi ta' injam differenti. Dawn ix-xogħlijiet ġew fdati lid-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-ħaddiema li llum qed jirritornaw din il-pilastru ta' storja lura li żrieraq diġà ħadmu fuq il-mitħna diversi drabi, kif spjegalna l-uffiċjal tekniku Noel Polidano. Meta konna apprentisti prattikament in-nies li qegħdin naħdmu hawnhekk jiena inkluż meta konna apprentisti ħdimna fuqha. Din issa li qed nieħu ħsiebha hija jekk Minister żballi hija l-5 darba. Imma hija l-iktar darba li prattikament biddilna kollox fiha. Għax id-drabi ta' qabel daqqa biddilna xi antenni, daqqa biddilna xi ventijiet, daqqa minna xi manutenzjoni, ma darba le. Darba dak kollu li huwa viżiv minn barra nbidel kollu. Għal Piżriera hemm sens ta' stennija kbira kif spjegalna is-Sur Polidano. Meta mmur il-qudies fil-għodu kulħadd jiġi jgħidli mill-mitna meta ħadd tkun lesta u qed tagħmlu biċċa xogħol tajjeb iva qed jilqawna ħafna sew. Is-sodisfazzjon huwa kbir huwiex li tara inti għandek biċċa xogħol arti bħal dik. Filli temp kissira, għax it-temp ngħiduha kif kissira, u se nerġgħu ntuwa dak li jistħoqilha jew sodisfazzjon. Sodisfazzjon ukoll meta wieħed jiftakar li din hija waħda mill-aktar imtieħen popolari fil-pajjiż u għandha storja twila tant li toħodna lura għall-Ordni ta' San Ġwan.